Kif se ngħix mingħajrek, inħossi li tlift biċċa minni. Hekk iddikjarat ommi Ċkejken Zejlin l-għada ta' traġedja li seħħet f'Baħar Ċaq, traġedja li fija tilef ħajtu dan it-tifel ta' 6 snin li jereq f'pool privata. Francesca, Zejlin, iddeskrivit lil-bina bħala tifel enerġetiku u li kellu karattru ħelu wisq. Bla dubju kien jħassew is-sens ta' xokk fil-kliem li kitbet fuq Facebook, intanġlu fis-sema ma nistax nemmen ma niflaħx nikteb aktar. Diversi sorsi qed jgħidu li t-tnejn saret l-awtopsja fuq it-tifel u li l-katafru tiegħu ġie rilaxxat għad-difna. Fil-fatt, il-funeral tat-tifel se jsir nhar is-Sibt fil-Gargur fit-8 ta' filgħodu. Jidher ukoll il-Pulizija stabilixxew id-dinamika ta' kif seta' żviluppa dan il-każ, partikolarment l-aħħar movimenti tat-tifel u minn fejn seta' daħal fil-villa sabiex aċċessa l-pool. Kien il-ħadd fil-għaxija meta dan l-istazzjon waslitlu informazzjoni li kien hemm bżonn l-assistenza tal-Pulizija fit-triq San Ġwan fiż-żona ta' Baħar Ċaq. Il-Pulizija marru immedjatament fil-post fejn mill-ewwel stħarriġ irriżulta li t-tifel ta' 6 snin kien dbiet minn mal-familja tiegħu u kif indunaw huma bdew ifittxuh. Ftit wara, anke grazzi għall-użu ta' drone, it-tifel kien ġie lokalizzat mitluf minn sensieħ fil-pool. Il-Maġistrat Joe Mifsud ġie infurmat b'dan il-każ u qed imexxi inkjesta.